It-tieni ħadd taż-żmien ta' matul is-sena. L-ewwel qari. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwell. F'dak iż-żmien Samwell kien mindud fit-tempju tal-mulej fejn kien hemm l-arka ta' Alla. Il-mulej sejjaħ Samwell u dan wieġeb hawn jien u mar jiġri għand Eli. Hawn jien qallu għalfejn sejjaħtli. Ma sejjaħtlekx, wieġeb. Erġa' mur imtett u reġa' mar jorqod. U s-sok tal-mulej isejjaħ Samwell. U Samwell qam u mar għand Eli u qallu hawn jien għalfejn sejjaħtli. Ma sejjaħtlekx ibni, wieġeb. Erġa' mur orqod. Samwell kien għadu ma rafx il-mulej u anqas kienet għadha ma tarfitlu il-kelma tal-mulej. U s-sok tal-mulej isejjaħ Samwell għat-tielet darba. U dan qam u mar għand Eli u qallu hawn jien għalfejn sejjaħtli. U Eli fehm li l-mulej kien qiegħed isejjaħ iż-żagħżugħ u qal lil Samwell mur orqod. Jekk jerġa' jsejjaħlek wieġeb tkellem mulej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. U Samwell mar jorqod f'postu. U l-mulej ġie waqaf ħdejh u sejjaħ bħal drabi oħra. Samwell, Samwell. U Samwell wieġeb tkellem għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Samwell kiber u l-mulej kien miegħu u ma ħalla ebda kelma milli qal tmur fix-xejn. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Hawn jien mulej, ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Ittamajt b'tama qawwija fil-mulej u niżel ħdejja u sema l-għajta tiegħi. Għedli fuq fommi għanja ġdida, għanja ta' tifħil lill-Alla tagħna. Hawn jien mulej, ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Int ma titaxxaqx b'sagrifiċċji u offerti, imma widnejja inti ftaħtieli. Ma tlabtnix vittmi tal-ħruq u tat-tpattija, imbagħad jien għedt hawn jien ġej. Hawn jien mulej, ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi, dan joġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. Hawn jien mulej, ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Xandart il-ġustizzja f'ġema kbira, xuftejja ma żammejthomx magħluqa. Mulej, dan inti tafu. Hawn jien mulej, ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl appostu lill-Korintin. Ħuti, il-ġisem mhuwiex għaż-żina iżda għall-mulej, u l-mulej huwa għall-ġisem. U Alla qajjem il-mulej u qajjem lilna wkoll bil-qawwa tiegħu. Ma tafux li l-ġisma tagħkom huma membri ta' Kristu? Min jingħaqad mal-mulej u ruħ waħda miegħu. Aħarbu ż-żina. Kull dnub li wieħed jagħmel u l-barra minn ġismu. Iżda min jagħmel iż-żina jkun qiegħed jidneb kontra ġismu stess. Jew ma tafux li ġisimkom u tempju tal-Ispiritu Santu li jinsab jammar fikom li għandkom minn Alla. Ma tafux li intom m'intomx tagħkom infuskom? Bil-għoli kontu mixtrija, mela għatu ġieħ lill-Alla permezz ta' ġisimkom. Il-kelma tal-mulej. L-Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġwanni kien hemm ma' tnejn mid-dixxipli tiegħu. Ħares lejn Ġesu li kien għaddej minn hemm u qal: Araw il-ħaruf ta' Alla. Iż-żewġ dixxipli semgħuh jgħid dan u marru wara Ġesu. Ġesu dar u rom mexxin warajh u qalilhom xi tridu.
Iżdu ma staqsewh Rabbi li tfisser Mallem. Fejn toqgħod? U weġibhom ejjew u taraw. U marru miegħu u raw fejn kien joqgħod u dakinhar baqgħu miegħu. Kien ħabta tal-4 ta' wara nofsinhar. Wieħed mit-tnejn li semgħu x'kien qal Ġwanni u marru wara Ġesu kien Indri, hu xmun Pietru. L-ewwel ma għamel mar isib il-ħuħ xmun u qallu sibna l-Messija li tfisser Kristu. U ħadu għand Ġesu. Ġesu ħares lejh u qallu inti xmun bin Ġwanni. Inti tissejjaħ Kefa jew Pietru. Il-kelma tal-Mulej.